Proġetti bħal dawn huma importanti għaliex permetz tagħhom li xtili jieħdu dak illi għandhom bżonn permezz ta' sistema kompjuterizzata bilan li tipproduċi aktar prodotti. Dan kien klim bidwi imqabbi Edward Kassar. Nibbenefika minn fondi Ewropej per mesta l-skema 4.1 li setejn il-bdiwa jissaxu l-operat tagħhom u bil-prodotti tijaw iħabba ta' maswi internazjonali. Kassar spiega kif b'dawn il-fondi seta jibni serra ġdida bġibja u sistema kompjuterizzata biex issa il-prodotti tijaw. bis sistema kienet tajba ħafna, għax frankajna li n-għodu n kollox wahdu, it programm il-kompjuter u kollox wahdu, u s-sarra dajem ti produċi iżjed prodotti. Eman Vella, ħaddim fl-operat ta' kassar s-saha kif dawn il-fondi ta' nifs ġedijt li l-bdiwa e kif issa għandhom il-rizorsi kolla neċessari biex jikkompetu fis suq internazzjonali. Proġetti bħal dawn importanti ħafna għaddiwa mal li huma bdiwa zaħir meta t-komparu ma' ta' pajzi oħra u li ridi kompetu maħħom, ovjament, l-oħrajn għandhom skala akbar, għawek għamel sistema li għal il minn fuq is-serra għal ġuġibja li qabel ma kellux, allura ovvjament qed l-użu tal l-il-matalpjan li huwa ta' beneficju anke għall-ambjent apparti għalih li ovvjament qed jiffranka l-ispejjeż. U għandu kol sistema kompjuterizzata fejn qabel kien ħallat manwalment is-sustanzi illum qed titħallat bil sistema kompjuterizzata li tiġi programmata minn qabel. Dan it-tisħiħ fl-operazz tal-bdiju mhux biss se jibbenefika minnu l-bidwi, iżda se jkun ta' benefiċċju wkoll għall-ambjent. Idħol fuq 1.com.mt u emmek tista tara l-programmi kolla li xandru fuq 1, permetz ta' 1Play.